F'diskors sinċir fejn iffaċċja b'mod dirett ir-realtà, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar kif kien suġġett tal-kidbiet ta' Defni Caruana Galizja għal ħafna snin. Ir-rakkonta kif ħajtu kienu bisma dwar erba darbiet fejn kellu kuntatt dirett magħha. Iżda kienu 20 sena fejn kien fil-mira ta' kidbieta u minkejja dan qatt ma ħass il-bżonn li jattakka. Qatt f'dawn l-20 sena. Speċjalment f'dan iż-żmien meta l-poplu f'dani bħala Prim Ministru għal darba darbtejn, qatt ma mort l-ebda darba nitkellem x'imkien biex najjara biex indawwar in-nies kontrija jew ngħidilha li hija biċċa ġurnalista. Jew ngħidilha li hija biċċa ġurnalista kif kienu jgħidu lili. Qatt ma għamiltek, anzi dejjem fittixt inikkalma is-sitwazzjoni, anke meta tkun imweġġa personalment. Dan anke jekk is-sitwazzjoni ma kienx dejjem faċli. Tkellem dwar kif u familtu draw jgħixu fid-dinja li ħolqot għal-jomi, konxi li setgħu jispiċċaw fuq il-blok tagħha imqar wara żjara f'ristorant. Iżda frott titwemmin fil-libertà tal-espressjoni dejjem qatt lura milli jmur il-qorti, għajr f'każ eċċezzjonali. Nerġa' ngħid jimkienu jiddiskrivuni għal bidu li tħalt fil-politika bħala biċċa ġurnalist. Kienet meqjusa bħala tajjira dispreġattiva. Jinnaraħ bħala kumpliment. Dak il-biċċa ġurnalist baqa' fija. U naħseb illi dan wassal biex naħseb li jien l-inqas Prim Ministru illi qatt għamilt libelli. Noddom fuq 17 waħda il-libelli illi għamilt. U ħadt il dawk il-passi meta verament ma kellix alternattiva oħra. U dan minkejja li jekk noqgħod bil-ktieb tal-liġi f'idejja, nista' nagħmel mod ieħor bil-kbir sur President. Fil-fatt għandu biss libell wieħed fil-konfront tagħha u qal li se jara li b'dak li jagħmel ma jippreġudikax li toħroġ il-verità. Hawn irrefera l-fatt li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrien Delija mar jiġri jagħlaq numru tal-libelli li għamlilha fil-ftit xhur li ilu fil-politika. Irrefera l-fatt li Caruana Galizja kienet kidbet li kellha ħafna xi tgħid dwar Delija u hawn l-isfida tal-Prim Ministru kienet ċara. Ma f'interess tiegħi l-ewwel wieħed li tkun marufa l-verità f'interess tal-pajjiż li tkun marufa l-verità. Ma bl-istess mod allura, issa l-kap tal-Oppożizzjoni m'għandux xi oħra la waqqal dawn il-libelli li jmuru u wkoll quddiem il-qrati u jitlob inkjesta fuq dak li ġie allegat fil-konfront tiegħu. U m'għandux triq oħra ħlief jgħid illi jekk jinstab li kienu minnhom u jkollu jirreżenja. Fakru kif tkellem dwara u kif tkellmu ta' madwaru, tant li ħassita medda minn nies ta' madwaru. U jien insaqsih il-kap tal-Oppożizzjoni, mhux x'għamilt jien, x'għamilt int biex waqqaft il dawn in-nies milli jgħidu huwa. Allura Sur President, ħalli nkunu qegħdin nagħtu l-kwadru kollu tas-sitwazzjoni kif inhi fġieħ kemm hemm. Illi għara minn xi ħadd jaħseb illi jista' jiġi hawnhekk il-bieraħ jakkużana b'xi mod jew ieħor illi għandna xi magħhom pasta u mbagħad in-nies tal-qed ngħid jien, mhux qed ngħidu, qed jgħiduh in-nies.